huwa flus, iż-żmien huwa prezzjuż, kulħadd irid imut, mill-ġuf sat-debut. Il-ħin huwa flus, iż-żmien huwa prezzjuż, id-dubbien iddur għal-ħmar il-makus, u minn hemm u tibżax tkun ribellus, iċ-ċielet għad-drittijiet mill-ġuf sat-debut. Il-ħin huwa flus, iż-żmien huwa prezzjuż, id-dubbien iddur għal-ħmar il-makus, u minn hemm u tibżax tkun ribellus, iċ-ċielet għad-drittijiet mill-ġuf sat-debut. Toqgħod taħseb u tgħid il-kol ġejna binnejk ftit pjanati u l-maġġor parti l-oħra ġew bl-isball, tfajliet taħt 18 jinqabdu tqal, irrabbu tfal u jaqbdu ċek ta' kull xar, ħajjithom tinbidel mill-lejl għan-nar. Issa dak li sar ma nafx kif dawk l-imsieken tfal jista' qatt ikollhom futur aħjar, għax l-edukazzjoni tibda mid-dar. L-eżempju hekk għaxkar, speċjalment maż-żgħar jippruvaw jagħmlu bħalma jaraw, jikkupjaw lil dawk li f'għajnejhom jidhru kbar. Ikolli nistqar sejrin mill-ħażin għall-ar, dejjem deħlin ġos mudlam, sirna qisna qegħdin fil-Vietnam min maqtul boġġett li jaqtaw bil-ponta u min jolluh bil-karozza permezz ta' bomba. Il-ħin huwa flus, iż-żmien huwa prezzjuż, id-dubbien iddur għal-ħmar il-makus, u minn hemm u tibżax tkun ribellus, iċ-ċielet għad-drittijiet mill-ġuf sat-debut. Il-ħin huwa flus, iż-żmien huwa prezzjuż, id-dubbien iddur għal-ħmar il-makus, u minn hemm u tibżax tkun ribellus, iċ-ċielet għad-drittijiet mill-ġuf sat-debut. Paranoja mġidma familjari mnikta minħabba żopp ta' vizzju misħud, bl-inkwit ser tibat li xaħat fit-tebut, jew tispiċċa int vittma oħra, ibben jew bint. Illum sirna qisna annimali naħdmu biss bl-istint, jiena mosti gburi u qatt ma mbdilt, trabbejt fil-housing estate fejn ġarrabt ħafna u tallimt minn dak li rajt, dak li għaddejt għalhekk kull ma ngħid huma stejjer li qatt ma nsejt, li l-impejjeb u nirrima fuq il-bejt għasalla ma jaf kemm li jrieħ xejn. Ta' 16-il sena kien meta bdejt, kull ma kelli fuqi investejt, u issa dal-waqt nagħlaq 33 snin ta' inġustizzi fuq il-Gżejjer Maltin. Il-ħin huwa flus, iż-żmien huwa prezzjuż, id-dubbien iddur għal-ħmar il-makus, u minn hemm u tibżax tkun ribellus, iċ-ċielet għad-drittijiet mill-ġuf sat-debut. Il-ħin huwa flus, iż-żmien huwa prezzjuż, id-dubbien iddur għal-ħmar il-makus, u minn hemm u tibżax tkun ribellus, iċ-ċielet għad-drittijiet mill-ġuf sat-debut. Ta' 16 kont reklus, illum 16-il sena wara wadni antisoċjali, ħafna nies bħali imsejħa kriminali, dan kollu għax impejpu nikkoltivaw il-pjanti naturali għall-użu personali, u mbattarani ma' sħabi ġewwa daqari. Illum kollox inbidel xejn m'għadu bħal dari, kollox sar materjali, il-bib ta' veru saru rari, it-taħwit sar normali, il-ħobza ta' kuljum tibda tabbuża minn xħin tqum, tgħid dan il-bniedem marit jew miġnun, eżatt kif iqum jerġa' jaqbad il-flixkun, qabad in-niżla f'ħajtu għandu bżonn bidla, u jekk jippersisti u ebbes rasu jibqa' maqbud f'din ix-xibka, skur li ħajjara lil dawk li żis li jħobb l-aktar imnikta. Il-ħin huwa flus, iż-żmien huwa prezzjuż, id-dubbien iddur għal-ħmar il-makus, u minn hemm u tibżax tkun ribellus, iċ-ċielet għad-drittijiet mill-ġuf sat-debut. Il-ħin huwa flus, iż-żmien huwa prezzjuż, id-dubbien iddur għal-ħmar il-makus, u minn hemm u tibżax tkun ribellus, iċ-ċielet għad-drittijiet mill-ġuf sat-debut.